Is-Segretarju Parlamentari Silvio Xkembri ħarab bil-kameras ta' Net News meta kien mafuż b'mistoqsijiet dwar jekk jew xi ħadd mill-gvern ta' Joseph Muscat u mhix se jerfgħu ir-responsabbiltà politika wara r-rapport tal-Awtorità Bankarja Ewropea li kkundanna l-mod kif l-FIU mexxiet l-investigazzjoni fir-rigward tal-Bank Pilatus. Kumment ma' Net News li joħroġ biċ-ċar kif il-Gvern Laburista tilef id-definizzjoni ta' politika responsabbli u qed jipprova jitfa' dan l-episodju li tebba' isem pajjiżna taħt it-tapit. Ħajkun hemm xatt mill-Gvern, mill-membri tal-Kabinet li ħajerfa' responsabilità għal dan ir-rapport ta' kundanna. Jiena l-importanti li fl-aħħar mill-aħħar il-rapport jiġi attwat. Fl-aħħar jiem wara li l-Awtorità Bankarja Ewropea kkundannat l-investigazzjoni li għamlet l-FIU fuq il-Bank Pilatus, diversi gazzetti rrappurtaw kif is-Segretarju Parlamentari Silvio Xkembri għawweġ il-verità e kif ħareġ pubblikament jgħid li dan ir-rapport mill-EBA isir bħala rutina, mentri dan mhux minnu. Iżda l dawn ir-rapporti Silvio Xkembri kellu dan xi jgħid. Onorevoli ġejt ma rispondejtniex dwar jekk se tintrefa' responsabilità politika. Ħajkun hemm xatt mill-Kabinet ħerfa' responsabilità politika. Naħseb irrispondejtek jiena. Ħajkun hemm xi ħadd li ħerfa' responsabilità politika. Il-Ministru tal-Finanzi inti ħaterfgħu responsabilità għal dak li qedtu li ma jaqbilx mal-fatti li ġraw. L-għonet nerġa' ngħidlek inti kwotajtuna ħażin lili. Mafuż bil-mistoqsijiet dwar il-mod kif għawweġ il-verità meta qal li rapport bħal dak tal-EBA jsir bħala rutina, Silvio Xkembri spiċċa nfexx f'attakk fuq il-medja indipendenti. Huwa ta' dispjaċir li media indipendenti tikkwota l-Partit Nazzjonalista ma tagħmel riċerka tagħha. Indipendenti wkoll mhux il-medja tal-Partit Nazzjonalista biss qalet din. Naħseb ir-responsabilità titinġabar minn dawk ukoll. Fil-ġimgħa li għaddiet il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija flimkien ma' deputati tkellmu pubblikament dwar il-bżonn li xi ħadd jerfa' ir-responsabbiltà politika għal dan ir-rapport ta' kundanna mill-Awtorità Bankarja Ewropea u l-bżonn li tiġi protetta r-reputazzjoni ta' pajjiżna fis-servizzi finanzjarji.